Is-Sibt, grupp ta' 12 personalità raqdu barra biex iqajmu kuxjenza dwar is-sitwazzjoni li jsibu ruħhom fiha uħud mill-priġunieri. Fost dawn iż-nies insibu l-kappellan tal-ħabs, Fader Franco, l-assistent kummissarju Raymond Zammit, Clifford Garja, Rebecca ta' Deċeduti, Jess Xiberras, Ember, Petra, Veronika Farrugia, l-avukat Dr. Niki De Fremo u Fejbie mit-tim ta' Xaraba. 12 persuna jiltaqgħu in-naxxar fejn il-ħabs l-antik. Jingħataw liżarjhom investa kull wieħed u borza tal-plastik. Silvio Catania, wieħed mill-organizzaturi, jagħmilha ta' maġġur u jagħmel il-fall-in. Jajja isem u l-personalitajiet jinħelsu mill-ħabs. Fabian Demicoli, Sir. Cristabel Kurmi, Sir. Veronika Farrugia. Sir. Release. Min hawn bl-ixkora u b'kartellum messaġġ fuqhom, il-personalitajiet priġunieri jibdew jimxu biex ifittxu fejn se joqogħdu għal-lejl li ġej. Il-personalitajiet priġunieri jimxu sa San Ġwan. U jieħdu sew waqt attività oħra li qed torganizza laqda rajt. Jidlam. U qabel isibu fejn jorqdu, il-personalitajiet priġunieri ikollhom diversi ostakli xjelbu. Fl-ewwel ostaklu jitqabdu jmorru jġibu bott tal-preserv mid-djar tal-madwar. Inkella ma jiklux. Minant il-ġirin tal-madwar, tidu ġibu bot preserv. Ġviri ħatmorru tħabtulhom u ġibu min ma jġibux dan ma jikolx. U kulħadd jirnexxielu jiddobba bot preserv. Il-personalitajiet priġunieri jingħataw ostaklu ieħor. Iridu jerġgħu ħabtu djar biex isibu liżar biex jorqdu bih mal-lejl. Tidu ġibu jew lużar jew papoċ ta' sodda. Jien nistħi vera minix tajjeb biex nitlob. Ngħid il-verità, kważi qabadni l-bart u vera emozjonajt ruħi għax hekk tibda tgħid imma se ssibhom dal-affarijiet. Issa l-10 ta' bil-lejl, bella biex tħabbat in-nies fl-10. Lużar, jumet! Ma nimmaġinanix imma ġbiża. Ibsa. Irnaxxieli tawni wieħed. Kolla xanna, aħna anke papoċ irdu jtuna ma ġib laqqa stemnu. Il-mexxilna, ara, jien għandi Il-personalitajiet priġunieri jitqabdu wkoll ingħatfu l-imwejjed kollha li ntużaw fl-attività li kellhom. L-imwejjed li ntużaw minn 200 persuna. Qatt ma raddab daqshekk. Il-personalitajiet priġunieri jippruvaw jaħsbu x'ġej għalihom matul il-lejl. Wersa, meta ħalek ħajġi. Issa
Il-personalitajiet priġunieri irdu jaqbdu l-kartun u jsibu post fejn jordu. Kemm il-personalità. Ibdew ippreparaw is-sodda. Il-personalitajiet jagħmlu s-saqqu tagħhom tal-kartun. Ħadd minn duk. Sodda lesta, s-sakkux da jew le. Xej, ġiġ biċċiet kartun f'taħtom. Għamilt l-użar, sa m'għandix biex nitarta biex għamilt l-użar taħti. Asli Naraw. Niprofa namel sodda u nibdit nisfi. Fader Franco jkun tal-ewwel li jorqod u warajh Veronika Daddulli. F'nofs tal-lejl, Silvio jerġa' qajjimhom u jqabbadhom ibattlu l-imwejjed u s-siġġijiet kollha. Inkella jkollhom jerġgħu jimxuha san-naxxar f'nofs tal-lejl. Jiena nispera li mhux ġej xi lejlek, kien u noqogħdu. Issa ġolvan daħluhom. Għara għamil Veronika. Da xinu. Jgħid tara li forsi saqlem mint. Wara l-personalitajiet ikunu jistgħu jerġgħu jorqdu l-kumplament tal-lejl barra. Fis-sirda, bla sodda, bla saqaf u mingħajr l-affarijiet bażiċi.